It-tnejn filgħaxija fi Pjazza Kastilja tnieda l-programm tal-Euro Pride 2023 li se jkun qed isir fil-Belt Valletta bit-tema Equality from the Heart. Il-programm jinkorpora fih diversi attivitajiet li se jsiru tul ix-xahar ta' Settembru fl-akbar ċelebrazzjoni Ewropea marbuta ma' drittijiet ċivili. L-Euro Pride ta' din is-sena se ssir f'Malta wara li l-Allied Rainbow Communities rebħet in-nomina fl-2020 biex pajjiżna jospita dan l-avveniment. Fil-fatt wara rebħ tan-nomina nata bidu għal ħidma sfiqa biex dawn iċ-ċelebrazzjonijiet jiġu organizzati kif jixraq. Fi Pjazza Stritoni se jkun hemm il-Pride Village u huwa propju mill-istess pjazza li se jkun qiegħed jingħata bidu għall-10 tiem tal-Euro Pride. Madankollu l-attivitajiet se jinfirxu f'diversi pjazzi oħra fil-Belt Valletta u anke fil-Gżira Awċija. Fit-8 ta' Settembru se jsir dialogu bis-sem tal-Kummissarju Ewropew għad-Drittijiet Ċivili Helena Dalli fost dialogi oħrajn li se jkunu qegħdin jinkludu wkoll il-parteċipazzjoni ta' diversi msieħba soċjali. Barra minn hekk matul dawn l-10 tiem se jkun hemm diversi avvenimenti oħra ta' divertiment. Fost l-oħrajn fil-ftuħ tas-7 ta' Settembru se jieħdu sem Netta, Konċita u Katrina and the Waves li l-kol huma rebbieħa tal-Eurovision u oħrajn lokali. Fid-9 ta' Settembru l-attenzjoni se tkun qed iddur fuq Għawdex li wkoll se jkun jgħid jingħaqad ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet wara li s-sena li għaddiet Għawdex organizza l-Pride March għall-ewwel darba. Fi-16 ta' Settembru mbagħad se jispikka l-Pride March li għandu lan li jkompli jippromovi l-igwaljanza. Wara l-Pride March se jsir kunċert fuq il-Fossus tal-Furjana li se jinkludi wkoll is-sem ta' Kristina Alighiera. Il-President ta' Allied Rainbow Communities Lark Marija Zoppardi qasmet il-ħsieb wara t-tema magħżula għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. It-tema hija titkellem fiha nifisha hija ugwaljanza mill-qalb, ġifieri l-idea hija li naħdmu sabiex verament kemm Malta u kemm pajjiżi l barra minn xtudna nkunu verament ugwali. F'soċjetà fejn ħadd m'għandu għalfejn jibża jkun minnu, ħadd m'għandu għalfejn iħossu mhuwiex komdu. Segretarju Parlamentari Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg sostniet kif barra mill-fatt li dan l-avveniment se jkun ċelebrazzjoni ta' traġiet li għadda minnu pajjiżna f'dan il-qasam fl-aħħar 10 snin, iżda mhux biss. Però rrid ikun ukoll opportunità fejn bħala Malta nwasslu l-messaġġ favur aktar ugwaljanza għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna wasalna għamilna passi kbar iżda fadal aktar xi jsir sabiex nassiguraw li ma jkunx hemm forma ta' diskriminazzjoni fis-soċjetà tagħna. U rridu nużaw il-Euro Pride bħala l-okkażjoni fejn wasslu l-messaġġ lil pajjiżi oħra li jieħdu l-eżempju minn Malta sabiex jassiguraw illi kollhom ugwaljanza għal kulħadd. Aktar dettalji dwar l-avvenimenti li se jżewqu l-Euro Pride 2023 jinsabu fuq is-sit elettroniku europride2023.mt.